Fil-ġimgħat li ġejjin se titnieda konsultazzjoni pubblika dwar l-Istrateġija Nazzjonali dwar il-Kura Paljattiva. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearne waqt li kienet jindirizza l-ewwel konferenza dwar il-kura paljattiva fil-Pedjatrija f'Malta li saret fl-Isptar Mater Dei. Fil-konferenza Chris Fearne spjega li f'Malta 12% tal-imwiet isiru fi djar privati. Numru sostanzjali minnhom huma ta' persuni b'mart terminali li għażlu li jibqgħu jgħixu f'darhom fl-aħħar ta' ħajjithom waqt li jirċievu il-kura paljattiva. Għaldaqstant saħaq fuq l-importanza ta' diskussjoni wiesa dwar is-suġġett biex ikun assigurat li jsir dak kollu possibbli biex dawn il-persuni għattaw l-aħħar perjodu ta' ħajjithom bl-iżjed mod komdu. L-istrateġija tkun qiegħda tiffoka ħafna fuq kura paljattiva tal-aħħar ġranet tal-ħajjitna ġodarna stess, fejn l-aktar li aħna mdawrin, nkunu mdawrin b'nies illi nafu, nies illi nħobbu u f'ambjent familjari. Nkunu qegħdin naħdmu biex ikollna teams ta' nies speċjalizzati li flimkien mat-tabib tal-familja u flimkien ma' qrabatna jkun jistgħu jtuna dik il-kura fl-aħħar ta' ħajjitna ġo ambjent li verament aħna mdorrijin fih. Id-Deputat Prim Ministru ringrazzja lil kull min jaħdem f'dan il-qasam u appella biex kulħadd jieħu sehem fid-diskussjoni biex din il-kura tant sensittiva tkompli tissaħħaħ. F'dawn il-ġranet nkun qiegħed nitlob il-kull min huwa interessat la darba noħorġu id-dokument tal-konsultazzjoni biex intkom ukoll tuna l-veduti tagħkom ħalli bekk ikollna strateġija soda snin li ġejjin.